Din hija l-merħba mill-isbaħ li żgħażagħ taw lill-Prim Ministru kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi waqt party organizzat mill-Partit Nazzjonalista fi stabiliment f'Taslima wara li ntemm il-meeting tal-ħadd wara nofsinhar. F'ambjent żagħżugħ mijiet laqgħu lill-Prim Ministru akkumpanjat mill-Viċi Kap Simon Busuttil, is-Segretarju Ġenerali Paul Borġ Olivier u l-Assistent Segretarju Ġenerali Gian Pier De Bono flimkien ma' numru ta' kandidati. Wara li kellem numru ta' żgħażagħ fid-diskoteka, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi flimkien ma' Simon Busuttil għamel l-indirizz tiegħu lil dawk preżenti. Hemm bżonn li intom tkunu l-messaġġiera tal-Partit Nazzjonalista. F'dawn l-aħħar jiem tal-kampanja elettorali hemm bżonn li tħeġġu lill-oħrajn biex jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Mhux għall-Partit jew għall-bandiera tal-Partit jew għall-briju tal-mass meetings, iżda l-ġid ta' pajjiżna, ta' Malta tagħna, qal il-Prim Ministru. U jidher li dan l-appell niżel tajjeb ħafna ma' dawk kollha preżenti li laqgħu l-messaġġ tal-Prim Ministru b'applaws mill-aqwa. Gabriel Ellul għal Net News.